Lil ħaddiema il-Gvern ma jirringrazzjahomx bil-kliem biss. Kien dan il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu. Hawnhekk il-Prim Ministru Muscat fakkar li din il-ġimgħa stess il-Gvern nieda skema ta' assigurazzjoni għal ħaddiema kollha tal-korpi dixxiplinati, inkluż dawk part-time, f'każ li jweġġgħu fuq il-post tax-xogħol. Dawn il-ħaddiema se jkunu jistgħu jieħdu massimu ta' 180,000 euro r-ras f'każ ta' diżabilità permanenti jew mewt. Fil-waqt li rrimarka x-xogħol ta' dawn il-ħaddiema fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, meta pajjiżna affaċċja l-akbar maltempata mit-tmeninijiet, il-Prim Ministru spjega l-bżonn ta' din il-miżura li kienet parti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Iżda din ma kienitx l-ewwel bidla li gawdew minna eluf ta' ħaddiema fil-korpi dixxiplinati li wettaq Gvern Laburista. Diġà tajna wkoll irid infakkar id-dritt fil-leġislatura l-oħra illi nagħtuhom id-dritt li jissieħbu fi trade union li ma dritt qabel ma kellhomx u fil-fatt kien hemm anke sitwazzjoni illi dawn il-persuni issa għandhom l-ewwel collective agreement tagħhom. Dan apparti li l-Gvern ta' dritt lil ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li jingħataw il-25 sena servizz, simili għal proċedura li jimxu biha l-Armata u l-Korp tal-Pulizija. Il-Prim Ministru Muscat qal li dan huwa l-mod kif il-Gvern jagħti d-dinjità lil ħaddiem li lin mit-tkabbir ekonomiku u l-opportunitajiet għall-impjieg. Meta tkellem dwar il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema, il-Prim Ministru reġa' għamilha ċara li l-Gvern mhux se jippermetti li ħaddiema barranin ikollhom kundizzjonijiet anqas minn ta' ħaddiema Maltin. Reġa' fakkar li rapporti dwar eluf ta' ħaddiema torok ma kienu xejn għal spekulazzjoni. Kien hemm parti mill-affarijiet li kienu qegħdin jitqalu li ma kinux veru li ġejjin xi 5,000 ħaddiema tork. Irrid ngħid il-mod ta' kif jingħaċċertu affarijiet tilab fuq ix-xifer ta' ksenofobija li inti tipprova tbeżla bil-barra li inti tbeżla bit-torok kważi jisna tal-assedju il-kbir, mhux veru xejn dak l-ammont għandna ikkonfermat illi ikun mhux iktar minn 500. Fisser kif f'soċjetà li taspira li wlieda javvanzaw fl-edukazzjoni huwa naturali li jkun hemm ċertu impjiegi li jkun hemm bżonn min jagħmilhom. Aħna rridu naraw huwa li ma tinħoloq sitwazzjoni fejn tinħoloq xi tip ta' żvantaġġ għal ħaddiema Maltin. Ġiet tajjeb ukoll dil-kwistjoni skoprejna li kien hemm toqba fil-liġi Maltija li se tippermetti ċertu abbużi ma kienx qed tiġi użata din biex ngħidu hekk din il-lakuna fil-liġi, imma tajjeb nġibditilna l-attenzjoni ħanaraw illi ma tkunx qed tintuża. Ġimma fejn rapporti mill-Kummissjoni Ewropea u l-IMF kellhom kliem ta' tifħir għal mod kif il-pajjiż inbidel mill-2013 s'issa, il-Prim Ministru Muscat fakkar li tajjeb li wieħed iħares lejn dawn ir-rapporti internazzjonali minn lenti ta' pajjiżi oħra. Fuq kollox, fjum fejn żewġ tħarriġ tal-opinjoni pubblika u rew li l-Partit Laburista fil-Gvern qed igawdi l-fiduċja tal-maġġoranza tal-poplu Malti Wawċi, il-Prim Ministru reġa' tenna l-importanza tal-kawtela. Ejda bonesta kbira, insomma fajna mal-art. Elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Kunsilli Lokali huma elezzjonijiet li huma diffiċli tkun taf. Biraħ sesko qed nitkellem ma' Sandro kombinazzjoni l-giddi bħalli li jista' jgħidilkom x'kod qegħdin nitkellmu. Affarijiet on the ground x'ikun qegħdin jħossu in-nies fid-djar tagħhom, fuq il-bankina tagħhom, fuq il-bozza ta' qudiem il-bib, dawn l-affarijiet huma kruċjali għan-nies mhux is-surveys u affarijiet oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.